Nienta dokument ta' konsultazzjoni pubblika dwar program propost għall-infiq tal-Fondi Ewropej minn allokazzjoni għal Malta għal snin 2021 sa' 2027 li jitrat tal-Fondi Ewropej għal qasam marittimu, is-sajt u l kultura li minnu pajizna se jgawdi minn investiment ta' 29 miljon ewro. Waħda mill prioritàjiet għall-infiq mill-Fondi Ewropej fl-oqsman semmija u malikunem trawim ta' industrija tas-sajt sostenibli flimkien ma l u l-konservazzjoni ta' riżorsi bioloġiċi fil-bahar. Dan se jisir ballokazzjoni ta' 25 miljon euro biex jkompli jistaħu l-attivitajiet ta' sajt li kunu ekonomikament, soċjalment u ambientalment sostenibli. Priorita oħra ta' dan il-fond u li jistaħu it ta' attivitajiet ta' l-akwakultura sostenibli, l-proċessar u l-promozzjoni ta' prodotti tal-ħut biex kun zgurata s-sigurta tal li fl-Unjoni Ewropea. Dan mistenni jisir permessa għallokazzjoni ta' 4 miljon euro id-direzzjoni strateġika ta' dan il-programm se tiffoka fuq is-sostenibilità tas-settur bil jitnaqqas l-impatt ambjentali ta', fu ta, ambientali ta kultura fuq l-ambjent marittimu. l infiq minn dan il-fond se jkun qed infiq infieq minn programmi oħra li minnu dawn loqs ma se jgawdu wkoll fosthom allokazzjonijiet mill-Fondi Ewropej għal Iżvilupp Reġjonali u l-Fondi ta' Kowezzjoni fost oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zinzo Zoppardi il li dan id-dokument u għal bażi li fuqha jkun imbazat il-programm tan li se jsir f'Malta li propost u għaw kol fil-direzzjoni tal-Green Deal Ewropew, li għaw mirat li għappoġe s soċo-ekonomika u ambientali. Għajjina dan il-dokument biex s-sir konsultazzjoni dwar il-qafas li fuq u sejkun etiseħ l-infi ta' dawn il-fondi. Dawn u ma' fondi li sej morru biex naħlaw li kolna qasam ta' sajt li kuna aktar sostenibli, daħu għu ferm importanti biex naħlaw li kunem l-inqas impatt ambientali dwar dan il-qasam, il-publiku ġenerali u l-partijiet involuti u mamħedġa jipparteċipaw din il-konsultazzjoni publika billi u s u l-kommenti taħħom per sa' e-mail fuq consultation jew jow bitra l-direttur ġenerali tat-taqsim fondi Ewropej.